Meta kien qed jitkellem fir-Rabat, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela għamel enfasi fuq il-qasam soċjali u semma kif dan il-qasam il-Gvern qed jinvesti hekk kif ħabbar titjib fil-kundizzjonijiet u l-pagi tal-ħaddiema tal-Fondazzjoni għal ħarsien Soċjali ftit tal-jiem ilu. Huwa fakkar li mit-titjib fil-ftehim kollettiv se jgawdu 1000 persuna. Dr. Abela fakkar kif din il-ġimgħa wkoll il-Gvern inawgura dar tal-anzjani ġdida f'Għajn Sielem li fakkar li dwarha kien hemm kemm xettiċiżmu u anke proposta biex il-binja ssir lukanda jew tkun kummerċjalizzata. Sostna li l-Gvern iżda ried li jagħti l-aqwa dar lill-anzjani 123 b'kollox li se jkunu qed jgħixu f'din id-dar. Il-Prim Ministru żied jgħid li l-Gvern qed jisma' lin-nies kif għamel din il-ġimgħa meta ltaqa' mad-dilettanti tal-festi li magħhom iddiskuta kif hemm bżonn li l-festa tkompli tissaħħaħ wara li kienet iddikjarata wirt intangibbli tal-UNESCO. Irrimarka iżda li hemm ħafna aktar xogħol xi jsir u sostna li issa huwa l-mument li aktar nies ikunu konvinti bil-messaġġ tal-Partit Laburista. U argumenta li l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju ser jiffurmaw il-futur tal-Ewropa, ta' Malta u tal-lokalitajiet tagħna. Qal li l-pajjiż se jiddeċidi u se jkompli miexi triq favur id-dinamiżmu u r-reżiljenza jew inkella jreġġa l-arloġġ lura. Dr. Abela kompla jgħid li waqt li madwarna hawn l-instabbilità u l-konflitti, Malta qed tippromovi l-paċi waqt li pajjiżi oħra għandhom kontijiet tal-enerġija għolja, f'Malta hawn stabilità fil-fuels u fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Kien hawn li jagħmel referenza għal kummenti tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fuq il-programm Vjewva fuq Radio Malta. Huwa qal li l-kummenti ta' Piccinino jindikaw li kieku jkollu l-poter il-Partit Nazzjonalista jwaqqaf l-iskema tal-istabilità fil-prezzijiet tal-ikel. Huwa kompla jgħid li l-Partit Nazzjonalista qatt ma kien favur din l-iskema li rat il-prezzijiet fuq mijiet ta' prodotti jinżammu stabbli. Huwa qal li l-Gvern wettaq revoluzzjoni ekonomika b'ekonomija li bħalissa qed tagħti l-aqwa riżultat mill-ekonomiji Ewropej kollha. Dr. Abela kompla jgħid li l-Gvern naqqas id-dipendenza soċjali biex xogħol inħoloq filwaqt li fl-istess ħin iżżid il-benefiċċji sabiex ikunu mejjuna dawk l-aktar fil-bżonn. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-ġid qed jinħoloq biex jiżdiedu l-pensjonijiet u biex isir aktar investiment fl-edukazzjoni u fl-istudenti fost oħrajn.